Dan huwa dak li kiteb David Gatt, sit ta' ħanut fħal Farruġ fuq is-sit soċjali Facebook. Illum xi ħadd daħal il-ħanut tiegħi u seraqni. Ma jimportanix mill-flus li ħadlu mill-affarijiet li ħadli, missant baħt li ħadli l-laptop u kelli ħafna informazzjoni tal-ħanut fih. Kelli memory card mimlija ritratti ta' tfal. Jekk joġobkom għamlu share biex forsi xi ħadd jiltaqa' ma' din il-persuna u jagħtini il-memory card u ma rridx inkun naf minnu. Mawa News David qal li din mhix l-ewwel darba li serquh, sena u nofsilu għadda mill-istess trauma. Iżda din id-darba ħadha bi kbira ħafna għaliex kellu eluf ta' ritratti mit-twelid ta' wliedu żewġ tibniet li llum għandhom 3 snin u nofs u sena u nofs. Kellu wkoll ir-ritratti tal-qamar il-għasel. Qatt m'għamilt appelli, qatt m'għamilt xejn, ma interessanix dolodu għax serquni, bqajt normali, qudiem ċorta u kollox. Biss xin sirt naf li serqu l-laptop kelli SD card hemmhekk infqajt nibki u ħassejt id-dinja waqgħet fuqi. Ir-ritratti kif jgħid David huma xi ħaġa li ma tista' ġġib lura qatt. Ritratti ta' wliedu f'momenti li xtaq jippreserva l dejjem. Ritratti huma xi ħaġa li ma tistax terġa' ġġibhom lura għax iż-żmien ma tistax terġa' ġġibu lura. Iż-żmien huwa jgħaddi tiżbalja f'ħajtek tagħmel x'tagħmel f'ħajtek. Ikun għadda. Min seraqhom u hekk jagħtihom jew lil xi pulizija jew il-min irid iwassalhom x'imkien lest li nagħti kumpens tal-fjuro nħabba l-SD card. Impasta jkolli l-SD card.